Il-vers tematiku tagħna ħadnieh mill-Atti tal-Apostli, kapitlu 2 vers 42. Iddedikaw irwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli u għax-xirka fi qsim il-ħobs u fit-talb. Dik kienet il-ħajja komunitarja tal-aħwa mill-bidunet tal-Knisja tal-Patt il-ġdid. Luqa mill-ewwel bħalli kieku jixħidna fil-direzzjoni tajba u jgħidilna li f'dinja fejn hija miżgħuda periklu għal ruħna, fejn il-nases sataniċi huma mifruxa lkoll madwarna, hemm bżonn illi bħala segwaċi ta' Sidna Ġesu nkunu ddedikati għat-tagħlim tal-Apostli għax-xirka tal-aħwa fi qsim il-ħobs u fit-talb. Jekk irridu li aħna nibqgħu nipperseveraw, nibqgħu mexjin sat-tmiem sakemm nintlaqgħu fil-preżenza immedjata ta' Alla, skont it-tama illi hija mogħtija lilna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura jekk aħna rridu navvanzaw u nimmaturaw fil-ħajja Kristjana tagħna, irridu nieħdu ħsieb biex nużaw tajjeb il-mezzi tal-grazzja, li neqdew tajjeb bihom. Mhux b'mod superstizzjuż, mhux b'mod bħalli kieku l-affarijiet se jiġru awtomatikament, imma nużawhom bil-fidi. Nużawhom għaliex la darba Alla ikkmandana nużawhom, allura hemmhekk iva il-fidi tirriżulta fl-ubbidjenza. U allura ħannaraw flimkien li l-ewwel ħaġa rridu nieħdu ħsieb illi nkunu dixxiplinati biex naqraw u nisimgħu il-kelma regolarment. Jekk inti taf taqra u taqra tarbej, allura iva għandek il-Bibja ssir kull ma jmur mitla tagħha. U se taqbad ktieb ngħidu aħna littra lill-Kolossin u taqra baqal u taqra b'attenzjoni. Jekk inti ma tafx taqra, allura xorta waħda tista' tkun imbierek billi tisma'. Imberkin dawk li jaqraw il-kliem ta' dil-profizzija jgħidilna Ġwanni fl-Apokalissi. U imberkin ukoll dawk li jisimgħuha għax iż-żmien huwa qrib. Dawk li jisimgħu u jżommu l-ħwejjeġ miktubin fiha għax iż-żmien huwa qrib. Alla iva jridna li aħna nfittxu l-Iskrittura kuljum bħal-Bereani sabiex ma nkunux imtajrin l-hawn u liem minn kull ma nisimgħu, minn kull rieħ ta' dottrina. Ma ninfluwenzawx ruħna minn dak li nisimgħu fuq il-medja neċessarjament, imma nkunu persważi li dak li nemmnu huwa ta' bilħaq il-verità t'Alla u xejn ħlief il-verità t'Alla. Kolossin 3 vers 16 jgħidilna ħatammar fikom bil-kotra il-kelma ta' Kristu f'kull erf, billi tgħallmu u twissu lil xulxin b'salmi u n-nijiet u għanijiet spiritwali u tgħannu bil-grazzja lil mulej f'qalbkom. Tgħammar bil-kotra iridna Alla. Mhux sempliċement illi nkunu nafu vers la u vers lin, jew affarijiet rudimentari, imma li nniżlu l-għeruq tagħna fil-fond, li l-pedament ta' ħajjitna tkun ta' bilħaq il-kelma ta' Kristu. Għaliex? Għaliex il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ mill-kelma t'Alla. Ma nistgħux navvanzaw fil-fidi jekk il-Bibja hija prattikament ktieb magħluq għalina. Sew jekk aħna nies ordinarji, kif ukoll jekk aħna nies mexxejja ta' ħadd ieħor, Alla jridna li l-kelmtu nkunu nafuha u nimmeditaw fuqha. Timmedita fuqha jiġifieri jekk għandek l-ikel inti ma tibilgħux, imma tomodu u tomodu sew. Imbagħad hemmhekk ikun jista' jagħmellek ġid fiżiku. L-istess ħaġa l-kelma t'Alla. Meta Ġoswe il-mulej ħattru biex ikun il-mexxej tal-poplu tiegħu Iżrael jgħidlu dal-ktieb tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok, imma aħseb fuqu nar u lejl. Immedita rifletti fuqu nar u lejl.
biex tagħmel skont kull ma hemm miktub fih għax imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-riżm ma kmandajtekx jien għamel il-ħila u la tibżax. La titrijeċ la titwerwirx għax il-mulella tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Appuntu Alla tagħna din l-arma potenti illi nkunu nafu kemmtu, nkunu nafu l-volontà tiegħu sabiex iva imbagħad jagħtina wkoll l-aptit biex inwettquha fil-ħajja tagħna. Kemm ħadd pjaċir dal-aħħar meta sirt naf illi persuna fil-komunità tagħna attwalment taf littra l-Kolossin bl-amment. Tistgħu timmaġinaw? Littra l-Kolossin 4 kapitli bl-amment. U fraħt ħafna għaliex nista' nimmaġina li din persuna kważi bil-forsi hija ferħana għax il-littra turina l-mogħdija tal-ferħ illi minkejja ċirkostanzi skabrużi li ħafna drabi nsibu ruħna fihom. Kapaċi nifirħu fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Hawnhekk naraw il-vera impenn għall-kelma tagħna, dik l-imħabba, dik ix-xenqa għall-kelma tagħna kif naqraw f'Salm 119. Jiena sibt kelmtek u ħbejta f'qalbi biex ma nitniebx kontra tiegħek. Il-kelma hija essenzjali għal benessri ta' ruħna. Naqrawha, nimmeditaw fuqha, nitgħallmuha bl-amment iva, però speċjalment naraw kif tolqotna fil-ħajja personali tagħna. Ħalli nitwidbu biha, għajnejna jkunu miftuħin, ħalli nkunu kapaċi nikkorreġu lil nfusna mal-ewwel sinjali ta' ġufija ma li jitfaċċaw. Ma mbagħad ukoll irridu nibqgħu f'kuntatt ma' missierna bit-talb. Meta naqraw il-kelma Alla qed ikellimna, meta aħna nitolbuh aħna qed inkellmu lil Alla. U din hija l-aqwa mod biex tinbena relazzjoni tajba. Meta għandek tnejn, żewġ partit li qegħdin jitkellmu flimkien, li qegħdin jikkomunikaw flimkien. U allura il-talb ta' kuljum bir-ringrazzjament huwa essenzjali wkoll. L-Apostlu Pawlu fil-Kolossin 4 vers 2 jgħidilna komplu fit-talb, jew ippersistu fit-talb u issru fih, komplu ibqgħu mqajmin fih bratt il-ħajr. Meta aħna nitolbu Alla u wkoll irroddulu ħajr, nirringrazzjawh għal barkiet tiegħu u nkunu konxi tal-barkiet li qed jagħtina fil-fedeltà kbira tiegħu minn ġurnata għall-oħra. Hemmhekk ta' bilħaq iva nikbru bħala dixxipli. Ma nibqgħux immaturi imma nsiru ħaddiema ta' bilħaq għas-saltna tagħna. Il-riformista Svizzeru Zwingli fis-seklu 16 qal li jekk insiru aktar orrief u edukati bit-taħlit tagħna ma' nies għaqlin u ta' skola, kemm aktar nipprogressaw fil-ħajja ġewwiena tagħna billi nżommu komunjoni mal-Alla fit-talb. U veru, jekk il-kumpanija ta' nies tajba tagħmilna tajjeb, kemm aktar meta aħna nixxierku mal-Alla fit-talb, meta aħna nfittxuh ta' kuljum sabiex nagħtuh qima, sabiex infaħruh, sabiex irroddulu ħajr, sabiex anke npoġġu qudiemu l-hemm u l-ansjetajiet tagħna. Pietru hekk jgħidilna nagħmlu, itfgħu fuq l-hemm tagħkom kollu għax hu jieħu ħsiebkom. Dik hija r-relazzjoni filjali li aħna għandna mal-missier smewwiet tagħna x'vera. Tfal ċkejknin li jafu li għandhom missier omnipotenti, missier qaddis u għaref li jaf kif għandu jitratta magħhom. Mezz ieħor ta' grazzja li semmejna l-aħħar darba u rridu nerġgħu naċċennaw fuq hija li nixxierku mal-aħwa fil-qima, li ma nitwarbux mill-funzjonijiet ta' qima pubblika, anzi nieħdu ħsieb biex nedifikaw lil xulxin. U wkoll
biex flimkien nieħdu sehem mill-ikla tas-Sid regolarment. Veru bħalissa ninsabu f'dan il-perjodu antipatiku fejn ikollna noqogħdu id-dar u nżommu mbegħdin minn xulxin minħabba din il-pandemija. Frattant aħseb ftit kemm ilna mifrudin minn xulxin. Qiegħed timmissja l-funzjonijiet tal-Knisja jew bħalli kieku tgħaddi mingħajrhom. Issa li għaddew ftit ġimgħat, x'differenza tħoss, x'differenza tara fil-ħajja spiritwali tiegħek issa li inti mċaħħad mill-qima pubblika. Ngħid għalija jiena nimmissjahom tremendament. Nimmissja lilkom l-aħwa u nimmissja l-fatt li pubblikament nista' nirrikonoxxi lil Ħallieq bħala Alla tiegħi u Salvatur tiegħu permezz ta' Ibnu Ġesu. Isaac Ambrose fis-seklu 17 jgħidilna nuża d-doveri tiegħi, ċoħed jirreferi hawnhekk għal mezzi tal-grazzja, nuża d-doveri tiegħi bħalma l-ħamiema ta' Noe inqdiet bil-ġwienaħ tagħha biex ninġar lejn l-arka tal-Mulej Ġesu Kristu fejn hemm biss hu l-mistrieħ tiegħi. Għal darb'oħra Ambrose ifakkarna illi m'għandniex nafdaw fil-mezzi fihom infushom, imma aktarx huma bħal ġwienaħ ta' tajra illi ħajoħduna ħajwasluna għand Kristu. Kristu huwa s-sors, Kristu huwa il-lajn ta' kull barka spiritwali illi hu għalana. U allura dawn il-mezzi tal-iskrittura, il-qari tal-iskrittura, it-talb ta' kuljum, ix-xirka tal-aħwa, dawn huma strumenti li iwasluna biex aħna ngawdu lil Sidna u Salvatur tagħna. Allura x'ikun qed jiġri propjament meta regolarment inħaddmu il-mezzi tal-grazzja għalina nfusna. Bażikament inkunu qegħdin ninżaw il-bniedem il-qadim tagħna, u ċoe kif konna qabel b'dawk il-vizzji u dawk id-drawwiet ħżiena u l-passjonijiet li kienu jasruna qabel ma konvertina, dawna issa qegħdin ninżawhom u fl-istess ħin qegħdin nilbsu l-bniedem il-ġdid. Il-bniedem il-ġdid li huwa mġeddet fil-erf skont ix-xbija ta' minħallu. F'kelma waħda qegħdin nsiru nixbħu aktar lil Sidna Ġesu. Meta nużaw il-mezzi kif għandu jkun, qegħdin nitħarġu fil-limitazzjoni ta' Kristu u qegħdin allura nsiru aktar u aktar nixbħu lilu. U allura għandna b'kull mod insaħħu dan il-bniedem il-ġdid. Jekk xi ħadd fi Kristu hu ħlejqa ġdida, dik il-ħlejqa ġdida rridu nesibuha, rridu nurruha fid-der pubblikament aktar u aktar. U allura x'irridu nagħmlu? Rridu nitimgħu lil nfusna kuljum, nikkoltivaw lil nfusna u ninkoraġġixxu l-bniedem il-ġdid bil-qari privat kuljum tal-Iskrittura. Qari privat u anke wkoll kotba Kristjani ta' kwalità. Mhux naqraw kollox kull ma jiġi għal idejna, imma naqraw kotba tajbin, kotba rikkomandati għalina illi huma siwja għar-ruħ tagħna. Tiftakru kif flimkien bħala komunità għaddejna il-klassiku l-avvanz tal-Pellegrin flimkien. X'esperjenza sabiħa kienet u x'vera. Għandek ktieb miktub minn pastor tal-aqwa kwalità, pastor li sofra l-Kristu, pastor li kien strettament bibliku u jagħtina tal-ktieb flimkien ma' oħrajn. Ma dal-ktieb li għandna xorti li għandna bil-Malti u għaddejnieh biex iva il-ruħ tagħna staniet, ir-ruħ tagħna tqawwiet meta rajna il-mixja tagħna bħala pellegrinaġġ lejn il-belt tas-sema, Ġerusalemm temm fuq. Allura rridu li moħħna nagħlfuh b'verità divina, li ħallu lil moħħna jixxabbab
fil-verità tagħha, b'meditazzjoni devota ħalli niskopruha u napplikawha għall-ħajja tagħna ta' kuljum. Dan huwa l-bniedem imbierek skont Salm wieħed illi lax għatiegħu ja fil-liġi tal-mulej u lejl u nahar jirrifletti jew jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Dan huwa l-bniedem mxebbaħ ma' siġra mħawla ħdejn in-nixjat tal-ilma li tagħti l-frott fi żmienha, li ma jinxiefx ukoll il-weraq tagħha, li kull ma tagħmel isir ġid. Imbagħad ukoll biex insaħħu l-bniedem il-ġdid tagħna rridu neżaminaw lilna nfusna regolarment. Jekk aħna maħniex nieħdu evalwazzjoni ta' nfusna, jekk aħna maħniex nagħmlu balance sheet biex ngħidu hekk ta' xi tlifna jew x'għad irridu niksbu, il-ħajja tagħna ssir bla direzzjoni. Jekk aħna nitilfu l-ambizzjoni tagħna biex nittiebu għal ġieħ ta' Sidna Ġesu Kristu, allura ta' bilħaq tkun ħasra illi jiġrilna hekk. Għaliex? Għaliex b'din l-eżaminazzjoni tagħna nfusna meta nqattaw dawk il-ħinijiet preferibilment regolari, anke fit-tmiem tal-ġurnata li tirrifletti ftit kif mort matul il-ġurnata. X'hemm tagħmel sija. Imma forsi tirrealizza li żbaljajt, hemmhekk irrabjajt għal xejn b'xejn. Mhux biss titlob maħfra lill-mulej, imma wkoll se titolbu biex iqawwik għad-darba li ġejja meta tiffaċċja l-istess tentazzjoni biex ma terġax taqa' fl-istess ħofra. U allura huwa lok l-eżaminazzjoni tagħna nfusna hija lok illi imbagħad aħna nkun nistgħu nistqarru l-ħtijiet tagħna lill-mulej. Bħala ulied quddiem missier ħanin David hekk qallu lil Alla stqarrejtlek dnubi u l-ħażin tiegħi jien ma ħbejtx, jien qed nistqarr ħtijieti lill-mulej u int ħfirtli il-ħażen ta' dnubi. Salm 32 vers 5. Meta aħna nistqarru ħtijietna nkunu qegħdin nitnatfu, nkunu qegħdin Alla jkun qiegħed jippurifikana, jippurifika r-ruħ tagħna, jerġa' iqawwiha sabiex inservuh aħjar għada milli għamilna llum. Meta neżaminaw nfusna wkoll niddraw ukoll l-Alla nadurawh kif jixraq, infaħruh kif jixraq, iroddulu ħajr. Meta teżamina innifsek u tgħid kif jien daqshekk ingrat li rċivej daqshekk għotjiet tajba mingħand Alla mingħajr ma rringrazzjajtu. Ma wkoll illi l-eżaminazzjoni tiegħek innifsek tkun kapaċi mbagħad titlob għal tqawwija fir-ruħ tiegħek. Ħaġa oħra li biex aħna meta nużaw il-mezzi tal-grazzja nkunu qegħdin nissaħħu fil-bniedem ġewwieni tagħna. Dan qegħdin nagħmluh biex iva nkunu kapaċi naqdu lill-mulej. Meta naqduh il-mulej kif minn jum għal jum nirsistu biex nagħmlu biss dak il-ħwejjeġ li jogħġbu lilu. Ġesu Sidna jgħid li l-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda ta' missieri u li ntemm ix-xogħol li tagħni biex nagħmel. Li naqdu lill-mulej ifisser illi nkunu servi tiegħu, illi l-pjaċir tagħna insibuh proprjament filli nkunu imxenqin għal Alla u dan nurruh bl-ubbidjenza evanġelika tagħna għal kmandamenti tiegħu. Il-kmandament il-kbir, pereżempju, il-kmandament tal-imħabba. Pawlu lit-Tessalonkin jgħidilhom dwar l-imħabba tal-aħwa, m'għandkomx għalfejn nikbilkom illa għaliex intom infuskom imgħallmin minn Alla biex tħobbu lil xulxin. U dan tassew intom tagħmluh mal-aħwa kollha li huma fil-Maċedonja kollha. Imma aħna nitolbukom ħuti biex toktru iżjed u iżjed. Qatt ma nistgħu nkunu sodisfatti bl-istadju li wasalna fih. Irridu nkunu ambizzjużi għal mulej,
Pawlu jgħid li l-ambizzjoni tagħna hija li nogħġbuh. U ma jistax ikun hemm ambizzjoni akbar minn hekk. Iva, l-istudent jista' jkollu l-ambizzjoni illi jikseb il-ċertifikat jew il-gradwazzjoni tiegħu. Jew fenna fiena li awtur jirnexxielu jippubblika l-ktieb tiegħu. Jew fenna fiena illi kok jirbaħ fil-konkors tal-gastronomija. Diversi ambizzjonijiet, però l-ikbar u l-oħra ambizzjoni li hija mogħtija lilna l-bnedmin hija ċertament li nogħġbu lill-Alla u Ħallieq tagħna. Id-dixxilpina li aħna nużaw nuru ta' bilħaq li aħna ħajjin għall-Alla, li aħna rridu ta' bilħaq nogħġbuh, li aħna nirrispondu għal ġibda tiegħu, għal namur tiegħu ma' qalbna. Rumani 8 vers 13 jgħidilna jekk intom tgħixu skont il-laħam tmutu, imma jekk bl-ispirtu tmewtu l-emil tal-ġisem intom tgħixu. Bil-mezzi li Alla tagħna nkunu wkoll fornuti biex niġġieldu l-ġlieda tajba tal-fidi tagħna, biex inkunu nies ta' bilħaq utli, mhux melħ illi qata' illi ma jiswa xejn, imma nkunu bħal dik il-belt mibnija fuq l-għolja, belt evidenti, belt li tidher, belt li fiha wieħed jista' isib ċertu kenn u faraġ. Efraim l-Eġizzjan dana għex ħafna sekli ilu jgħidilna ikun tmiem terribbli għalija jekk imut bil-għaġġ waqt li nipprovdi lil ħaddieħor bl-ilma. U hekk jiġrili jekk ma niddixxiplinax lir ruħi stess. Fl-użu tal-mezzi tal-grazzja jeħtieġ huwa neċessarju li nkunu dixxiplinati. Mhux nużawhom meta ifettlilna, mhux nużawhom meta għandna aptit, mhux nużawhom meta fadlilna kwarta ħin, imma għandhom ikunu l-prijorità ta' ħajjitna minn ġurnata l-oħra. Hemmhekk ta' bilħaq imbagħad nkunu nistgħu nħarsu l fuq u nistennew barka ta' bilħaq minn għand Alla. Amen.